Kien hemm diversi kummenti pożittivi dwar il-proġett ta' Manuel Island li tħabbar il-ġimgħa l-oħra li jinkludi fih 80,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ u l-forti se jingħata lura lill-pubbliku. Dan sar permezz ta' ftehim bejn il-Gvern, il-Kunsill Lokali tal-Gżira u l-privat wara li għal 20 ta' snin dan l-aċċess ma kienx miftuħ għall-pubbliku. Nies li kienu qegħdin igawdu l wara nofsinhar tagħhom f'dawn l-akwati għaddew kummenti pożittivi dwar dan il-proġett għalissa jkun qed ibiddel il-wiċċ ta' din l-art f'waħda fejn in-nies jistgħu jikrejaw ruħhom b'mod aktar dinjitus. Naħseb kif inhu ħafna żdingat aħjar milli hu naħseb li ħajġi żgur. Intlaqab b'sodisfazzjon l-art infetħet għall-pubbliku wara 20 ta' snin għand il-privat li nżammet fi stat ta' abbandun. Li sar tajjeb fl-opinjoni tiegħi li nfetaħ ċertu postijiet minnu nfetaħ għall-pubbliku. Għaliex da pajjiżna. Mek jien nippretendi li huwa biċċa mill-wirt li għandna ġo Malta. Waqt li kien hemm min qal ukoll kif dan kien pass importanti għal dawk li jipprattikaw xi delizzju. Pass importanti hu kien hemm bżonn tiegħu għax konna mmorru nimxu sem u ma nistgħux nitlu. Anke bniedem xtaq il-delizzju tiegħu jistat whatever. Kien importanti ħafna hu. Madankollu huma konxi kif dan il-proġett se jwassal biex Manuel Island igawdi minnu kulħadd. Hopefully li jagħmlu biċċa xogħol sewwa kien hemm igawdi minnu kulħadd insomma.